Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco ħasel idejh mill-każ tad-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech li fl-aħħar jiem inqabad jagħti xhieda falsa lill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Quddiem l-istess kumitat li qed jinvestiga l-iskandlu marbut max-xiri taż-żejt, Grech kien qal hekk. L-ewwel nett inti l-George Farrugia fix-xogħol tiegħek bħala kap tas-segretarjat jew qabel bħala policy officer kont tafu? Le. Iżda emails ippubblikati wara mill-ġurnal Malta Today gidbu għal kollox ix-xhieda ta' Grech li mill-istess emails jirriżulta li kien diġà ltaqa' ma' Farrugia lura fl-2006. Meta affaċċjat b'din id-dikjarazzjoni falsa, il-Viċi Kap Nazzjonalista ħasel idejh u evita l-mistoqsija. Mela Claudio Grech ħares għalija immediatament wara li kien hemm l-artikolu tal-Malta Today u m'għandi assolutament xejn nżid mal-istqarrija ta' Claudio Grech. Fid-dawl li Grech qal li nesa laqat mal-protagonisti tal-iskandlu taż-żejt bqajna nistaqsu jekk huwa ltaqax ma' Claudio Grech, jekk laqax il-ġustifikazzjoni tiegħu u jekk jeskludix li Claudio Grech ħeba l-verità b'intenzjoni. Iżda l-darb'oħra De Marco ma weġibx. Nerġa' ngħid hemm l-istqarrija li ħarġet Claudio Grech. M'għandix xejn nżid. Grazie. De Marco kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar il-budget tal-2016. Iżda l-kemm iddominata minn temi ekonomiċi, ix-Shadow Minister għall-Ekonomija Claudio Grech baqa' ma derx. Minflok tkellmu għalih id-deputati Christy De Bono u Robert Arrigo.